dwar dik l-allokazzjoni jibqa' jkolli riservi għal dejjem ta' dejjem. Dwar il-mod kif ġiet żviluppata tinje point u kif hemmhekk kun baġġi abbinat ma' Manuel Island, għandi riservi li nibqa' ngħidhom għal dejjem ta' dejjem. U dak mhux se nitlaq minnhom. Però ngħid ukoll mill-banda l-oħra din id-darba issa, illi jekk il-proġett jinħadem bil-aqal u d-direzzjoni politika illi tajna hija waħda illi tittiżgura li dak il-proġett jinħadem bil-aqal, nemmen hemmhekk li jista' jkollna investiment tal-ogħla kwalità li jkun ukoll jiġbor ġewwa fih il-preservazzjoni tal-wirt kulturali tagħna u r-restawr, nemmen li jista' jkun proġett ukoll tal-ogħla kwalità ta' pajjiżna li jiġbed lej pajjiżna investiment turistiku tal-ogħla kwalità wkoll, u għalhekk li nemmen illi d-direzzjoni li għandu jieħu l-gvern mhux tkun waħda li tkisser l-iżvilupp, imma titkun waħda li tippromuovi żvilupp li jkun sostenibbli. U naħseb li hemmhekk f'dak il-proġett kapaċi illi nagħmlu l-inkorporazzjoni ta' dak iż-żewġ prinċipji.